Insellmilkom, illum is-Sibt 18 ta' Lulju. Nilqakom għal qudiesa u r-Riżarju immexxija minn Dun Jonathan Da Battista. Fl-Evanġelju tal-lum Ġesu jurina li minkejja tfixkil li niltaqgħu miegħu fil-ħajja m'għandniex naqtaw qalbna, iżda nibqgħu nafdaw fih u fil-ħniena tiegħu. Illum nitolbu lil Mulej biex aħna stess inkunu ta' kuraġġ lil dawk li tilfu t-tama. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Kemm jiena grat lejn Alla għal ġid kollu li jagħmel magħna. Ejjew f'din il-għodwa nirringrazzjaw lil Mulej ta' din il-ġurnata li qed jagħtina tas-saħħa, tal-ħajja u ta' tant ġid li jagħmel magħna bl-imħabba tiegħu. Il-qudiesa li ħanamel dalgħodu hija qudiesa votiva ta' ratti l-ħajr lil Alla għal ġid kollu li hu jagħmel magħna. Ejjew fil-bidu ta' din il-qudiesa nitolbu l-Alla maħfra ta' kemm il-darba f'ħajjitna neħduh for granted. Ta' meta forsi tajnieh il-ġemb, ta' kemm ma urejniex l-imħabba, ta' kemm ma apprezzajniex dak kollu li jagħmel magħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-emil u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-Imqaddsa Marija dejjem Verġni, l-Anġli u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubitna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. U Alla, aħna nistqarru li kull ma għandna u kull ma aħna huwa nieżel minn għandek, li inti l-Missier ta' kulotja. Allimna nisuħħaj li tjiba tiegħek bla qis għal ġid kollu li tatina u nħobbuk b'qalbna kollha u b'ruħna kollha. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla, li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Profeta Mikea. Ħażin għalikom dawk li jfasslu l-ħsara, dawk li jsawru d-deni fuq soddithom u jagħmlu mas-sebħ ta' filgħodu, għax idejhom għandhom is-seta' jekk jitlebu għall-għeliqi jisirquhom, jekk għad-djar jaħtfuhom, jagħmlu l-vjolenza fuq ir-raġel u daru, fuq is-sit u ġidu. Għalhekk dan jgħid il-Mulej, ara, kontra din ir-razza ta' nies qed infassal ħsibijiet ta' ħsara li ma teħilsux għonqkom minnha u ma tibqgħux timxu raskom merfuqa għax ikun żmien ħażin. Dakinhar tiġu fil-sin in-nies. Jannulkom għanja ta' biki u jgħidulkom, aħna misruqin serqa l-aħħar, sem il-poplu tiegħu qiegħed jitqies bil-ħbula, m'hemm ħadd biex iroddulkom lura, ir-raba tagħna sar is-sem minn seraqna, għalhekk għalikom ma jkunx hemm min jixħet il-ħabel bla qies bix-xorti fil-ġemma tal-Mulej.
Il-kelma tal-mulej, inroddu ħajr lill-Alla. Għas-salm inwiġbu flimkien mulej la tinsihomx lill-imsejknin, mulej la tinsihomx lill-imsejknin. Għaliex mulej inti daqshekk imbiet? Għaliex tinħeba waqt il-bżonn? Fi gburitu l-ħażin lill-fqir jaħqar, jaqbdu fin-nases li nasablu. Flimkien mulej la tinsihomx lill-imsejknin. Il-ħażin jiftaħar b'xewqat ta' qalbu. Fir-reba tiegħu jisħet u jiżeblaħ lill-mulej. Fi gburitu jkasbar lill-mulej u f'xejn ma jfittxu u Alla ma jidħolx fi ħsibijietu. Flimkien mulej la tinsihomx lill-imsejknin. Saħta, erq u dnewwa fuq fommu, għawġ u ħsara fuq il-sienu. Waqt il-ħitan tas-sejjieħ jissajja, fil-moħbi joqtol in-nies bl-ħtija. Għajnejh ifittxu lill-imsejknin, flimkien mulej la tinsihomx lill-imsejknin. Int tara ta' bilħaq l-għawġ u l-ħsara u taħseb biex fidejk toħodhom, fidejk tintelaq l-imsejken u l-tim int sirt għajnuna għalih. Flimkien mulej la tinsihomx lill-imsejknin. Alla kien li ħabbeb il-ħolqien miegħu innifsu permezz ta' Kristu u fdanna il-ministeru ta' din il-ħbiberija. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien il-Fariżej ħarġu u bdew jiftehmu bejniethom kontra Ġesu kif sa jeqirduh. Ġesu sar jaf b'dan u telaq minn hemm. Ħafna nies marru warajh u fejjaqhom kollha u ordnalhom bis-sħiħ biex ma jurux min kien. Biex hekk iseħħ dak li kien ingħad permezz tal-profeta Iżajja meta qal: Ara, il-qaddej tiegħi li jiena ħtart, l-għażiż tiegħi li bih ruħi taxqet. Jiena nqiegħed l-Ispirtu tiegħi fuqu u hu ixandar il-ġustizzja lill-ġnus. Ma jiksirha ma' ħadd, ma jollix leħnu u ħadd ma jisma' leħnu fil-pjazzezz. Qasba mġelġla ma jiksirix, musbih inemnem ma jitfiħx, sa ma jwassal il-ġustizzja għar-rebħa u f'ismu jittamaw il-ġnus. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Fuq naħa għandna it-tajjeb, fuq naħa għandna il-ħażin. L-Evanġelu tal-lum dak li aħna għadna kif qarajna ipoġġi dan il-kuntrast bejn it-tajjeb u il-ħażin. Il-Vanġelu beda billi rajna illi il-Fariżej bdew jiftehmu bejniethom kif ħajeqirdu lil Ġesu. Għalfejn ridu jeqirdu lil Ġesu? Għax propju ftit qabel dak li qrajna llum, il-mulej Ġesu kien għadu kif fejjaq raġel bidu nixfa fil-ġurnata tas-Sibt. U l-Fariżej staqsew lil Ġesu: jiswa li wieħed ifejjaq nhar ta' Sibt? Imma Ġesu ipoġġi il-bniedem, ipoġġi il-ġid għall-bniedem fl-ogħla post, anka f'dak illi ma kienx jiswa li jsir fil-ġurnata tas-Sibt. Għax għal Alla il-bniedem huwa prezzjuż. U propju għalhekk naraw li l-Fariżej wara li raw quddiem għajnejhom dak il-fejqan bdew jiftehmu bejniethom u jaraw kif ħajeqirdu lil Ġesu. Il-ħażen li daħal fil-qalb tagħhom, fil-moħħ tagħhom,
u bdew jiftemu bejnietom meta ħajtkun il-ħin u l-mument opportun biex jaqbdu l-Ġesu. U Ġesu meta jara hekk, il-Vanġelu jgħidilna, meta sar jaf b'dan, telaq minn hemm. Ma baqax hemm, ma baqax fejn il-ħażen, ma baqax mal-ħażin, imma telaq, warrab, u mhux tal-li warrabu tal-li miegħu marru kotra ta' nies u hemmhekk Ġesu ifejjaqhom, jagħti d-dawl lill-omja, ifejjaq kull xorta ta' mart, jagħti ħajja ġdida lill-bniedem. Ħbib tiegħi, fil-ħajja tiegħi u tiegħek hemm dawn iż-żewġ elementi dejjem jikkumbattu kontra xulxin. It-tajjeb u l-ħażin. Illum il-mulej jagħtina eżempju. Kull bniedem it-tentatur ħajjipprova jfixklu. Lil kull bniedem it-tentatur ħajjipprova dak il-ħażin, dak il-ħażen ipoġġieħu wkoll taħt il-kappa ta' xi ħaġa sabiħa li jħajrek, li jiġbdek, kemm hu tajjeb li kieku nagħmilha. Ma nieħdu l-eżempju ta' Ġesu li meta jħoss dak il-ħażin jitlaq minn hemm, ma jidħolx fin-nassa tat-tentatur, ma jibqax hemmhekk, imma jitlaq, iwarrab, u dak il-ħażen il-mulej isarfu fit-tajjeb billi jfejjaq tant nies. Aħna f'għajnejn Alla prezzjużi. Aħna f'għajnejn Alla niswew ħafna. Ejjew inħallu lil mulej Ġesu ifejjaq lilna wkoll li jmiss il-feriti u l-ġrieħi tagħna. Imiss fejn hemm id-dnub itaqqalna. Ejjew inħallu lil Ġesu jidħol fil-qalb tagħna għax huwa l-qaddej umli, il-qaddej b'qalbu tajba. Ejjew issa nagħmlu mument ta' skiet fejn kull wieħed u waħda minna jressaq quddiem Alla t-talbiet u x-xewqat li hemm mistura fil-qalb tagħna. Impoġġu t-talbit tagħna f'riġlejn Omna Marija billi ngħidula Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna dan il-ħobs li qegħdin nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbirek Alla għal dejjem. Bil-misteru tal-Arema u biti konna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna dal-imbit li qegħdin nofrulek frott id-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Imbirek Alla għal dejjem. Il-qana Alla tagħna u mluniet ma' quddiemek u għamel li jkun jogħġbok tas-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Naddafni mulej mill-ħsuniti u id-dnub tiegħi nefri.
Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla, il-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej is-sagrifiċċju li se nofrulek biex infaħruk u nisuk ħajr għall grazzi li tajtna. Għamel li kull ma tajtna bla ma jistħoq ilna ninqdew bih għall glorja ta' ismek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfaw qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Nissu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu. Fidi ħajja nistqarru il-qawmin tiegħu u b'tama sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddissin u l-anġli kollha infaħruk u ntennulek bla għeda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbierek minn ġej fis-sem il-mulej, Osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti il-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati, ħal-ħobs, ratti l-ħajr, qasam, taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara rikla ħall-kalċi reġa' rat il-ħajr taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-kol, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħek. Dan hu il-misseru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U roddulek ħajra x'oġbok tilqana u qudiemek biex naqduk. U biċ-ġokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed l-inna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qiegħed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk, għati lilna l-kol il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazza Alla Marija, ma' raġel tagħha San Giusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu nnifsu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni.
eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, ħatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żminna, biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet, aħna li nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija ssaltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu, inti qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li inti trid fiha, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħen aħna li ġejna mistiedna għal dilikla tal-ħaruf. Mulej, ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Kien it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. U Alla offrejnilek bratti l-ħajr is-sagrifiċċju tas-salvazzjoni tagħna li kien għalina għajn ta' ferħ u li jinta miltulna ikel spiritwali biex jimla l-ruħ tagħna bil-qawwa. Għamel li aħna nitwettqu b'daw id-doni tal-ferħ u l-qawwa li tajtna biex inservuk dejjem iżjed minn qalbna u jkun jistħoq inna ġid ieħor minn għandek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej. Nroddu ħajr lil Alla.
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna, isma' t-talb tagħna, eħlesenna u wieqafmana, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Il-misseri tal-ferħ. L-ewwel misseru meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil Sitna Marija li kellha tkun Alla. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum affrinna dnubietna bħalma nafru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. It-tieni misteru, meta Sitna Marija marret iżżur lil qaribta Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum affrinna dnubietna bħalma nafru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin issa u
fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. It-tielet misteru meta Sidna Ġesu Kristu twilet fl-ar ta' Betlem. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum affrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-denja. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier u Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Ir-raba misteru, il-preżentazzjoni ta' Ġesu fit-Tempju. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li tritint kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum affrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-denja. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa
Marija Malla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Il-ħames misteru. Meta sitna Marija tilfet lil bina Ġesu u wara 3 ijiem sabitu fit-tempju jiddisputa ma' dutturi. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikkun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum għafrinna dnubietna bħalma nafru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulejmijak, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulejmijak, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulejmijak, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Kif Santu. kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Slim għalik Sultana, om tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana slim għalik. Lilek inajtu, għaliex aħna turufnati u li teva, lilek nitnedu, aħna li nibqu nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk lajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġni Marija. Itlob għalina qaddisom Malla. Biex ikun jisħoq inna dak li wedna Kristu. Nitolbu skont il-fema tal-Papa. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dnubietna bħalma nafru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Għall-erwieħ kollha tal-purgatorju, għatihom omulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jistrieħu fis-slim. Amen.
Mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu smana, Kristu smana, Kristu ilqa it-talb tagħna, Kristu il-qattal btana, Missier Etern Alla, Enna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, Enna lina, Spiritu mqaddes Alla, Enna lina, Trinità qaddisa Alla wieħed, Enna lina, imqazza Marija, itlopa lina, imqazza Alla, itlopa lina, imqazza xebba tax-xebbi, itlopa lina, Om ta' Kristu, itlopa lina, Om il-Knisja, itlopa lina, Om tal-ħnina, itlopa lina, Om tal-grazzja talla, itlopa lina, Om it-tama, itlopa lina, Om li żjed safja, itlopa lina, Om li żjed nadifa, itlopa lina, Om u xebba, itlopa lina, Om bla teba, itlopa lina, Om li tisħoq l-imħabba, itlopa lina, Om tal-aġeb, itlopa lina, Om tal-parir it-tajjeb, itlopa lina, Om ta' min ħalaqna, itlopa lina, Om ta' min salvana, itlopa lina, xebba kollok għal, itlopa lina, xebba tisħoq kull qima, itlopa lina, xebba tisħoq kull foħrija, itlopa lina, xebba kollok seta, itlopa lina, xebba kollok ħnina, itlopa lina, xebba dejjem marbuta malla, itlopa lina, mera tal-qdusija, itlopa lina, tron tal-erf, itlopa lina, bidu tal-ferħ tagħna, itlopa lina, amara tal-Ispirtu Santu, itlopa lina, amara ta' kull grazzja, itlopa lina, amara ta' kull tjiba, itlopa lina, warda mistika, itlopa lina, torri ta' David, itlopa lina, torri tal-Avorju, itlopa lina, dar tad-deb, itlopa lina, arka ta' rab tal-ġdida, itlopa lina, bib tas-sema, itlopa lina, kewba ta' filodu, itlopa lina, saħħa tal-morda, itlopa lina, ken tal-midimbin, itlopa lina, faraġġ tal-migranti, itlopa lina, faraġġ tal-imniktin, itlopa lina, għajnuna tal-insara, itlopa lina, sultana tal-anġli, itlopa lina, sultana tal-patriarki, itlopa lina, sultana tal-profeti, itlopa lina, sultana tal-apostli, itlopa lina, sultana tal-martri, itlopa lina, sultana tal-konfessuri, itlopa lina, sultana tal-verġni, itlopa lina, sultana tal-qaddisin kollha, itlopa lina, sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, itlopa lina, sultana mtella s-sema, itlopa lina, sultana tal-Rużarju mqaddes, itlopa lina, sultana tal-familja, itlopa lina, sultana tal-paċi, itlopa lina, ħaruf talla li tneħħi nubiet tad-dinja, Aħfrinna nitolbu mulej, ħaruf talla li tneħħi nubiet tad-dinja, ismana nitolbu mulej, ħaruf talla li tneħħi nubiet tad-dinja, henna lina, nitolbu. O Alla, int li rrit li ma tħabbira tal-anġlu, li bentijak isir bniedem fil-ġuf tal-Verġni mqadsa Marja. Għatina nitolbuk linna li nistqarruha Alla, li nkunu mejjuna mit-talb tagħha bl-istess Kristu Sidna. amen. Talba lil San Mikil. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irasnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern, lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Nitolbu, o Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejt in-nattifkira tal-passjoni tiegħek. Ħatina nitolbuk li nqimu l-misseru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repitinna l-fidwa tiegħek. Inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbir Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Giuseppe Arus kas-sistmu tagħha, imbirek Alla fl-anġli fil-qaddisin kollha tiegħu. Naslu fit-tmiem dan il-mument ta' talb. Infakkarkom li l-lejla fis-6:30 tixxandar qudiesa mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu. Għada filgħodu fid-9:30 l-Arċisqof Charles Scicluna se jiċċelebra qudiesa mill-Kappella tal-Madonna tal-Fidwa f'Selmun. Il-qudiesa tiġi mtennija fis-6:30 ta' filgħaxija fuq TVM2. Ninformakom li fuq il-website uffiċjali tal-Arċidjoċeżi ta' Malta, knisja.mt, issibu lista tal-qudies bil-Malti u bl-Ingliż li qed jiġi ċċelebrat fil-knejjes. L-insara kollha, b'mod speċjali il-persuni mhux vulnerabbli huma mħeġġa jiċċelebraw jum il-Ħadd billi jattendu għall-qudies. Grazzi u nsellmilkom.